Ta' 3 tfal 2 minnhom tewmin titkellem dwar l-ispejjeż relatati mal-edukazzjoni ta' wliedha. Tgħid li l-ispejjeż tant huma kbar li kellha tissellef il-flus biex wliedha jixtru l-stationery neċessarju biex jibdew sena skolastika ġdida. Da apparti li qed nofqilhom għand stationery. Ġbitt il-kont kollu l-bieraħ infaqtilhom diġà bejtnej 93 euros. Issa 93 euros bħal m'għandix 38 m'għandix lilhom. Għamilt id-dejn ma tal-stationery. Li dejn jinqas ma' mid-fajt, ġifieri ara fiex ikollok tasal. Ara fiex ikollok tasal. Tgħid li wara li b'tant sagrifiċċju xtart l-uniformi ta' wliedha għaliex kienu ħarġu minnha ma kellix flus biex tħallas lill-iskola ta' wliedha biex ikunu jistgħu jużaw il-lockers. Il-lockers problema kbira oħra. Biex ikollhom locker tfal ġol-iskola jridu jħallsu 7 euros. Sinċerament ħankellmek, mant l-istess ħanut jien tlaftu l-flus biex inħallas il-lockers biex ma jbagħtux uliedi. Dik biss ħallastilhom illum. Illum tajtom 14 euros, it-tnejn li huma biex jixxu l-locker biex ma jbagħtux uliedi. L-ispejjeż iżda ma waqfux hemm. Wara biss jumej bil-bidu ta' sena skolastika ġdida, waħda minn uliedha kienet mitluba b'kollox 38 euro oħra minn diversi għalliema biex tkun tista' tibda tieħu l-photocopies neċessarji għall-edukazzjoni tagħha. Issa dan nsemmilek bit-tnejn sa tlieta biss, waħda minnhom ġietni b'38 euros li talbu għat-teachers. 8 euro nitkas Ingliż, 8 euro nitkas Mezz jew Malti. Parti minn hekk it-teachers insistew fuqhom li jridhom illum għal-għada. Jiena ma nistax nagħmel hekk. Jiena single mother bħal metlek, ir-relief huwa nhar is-sibt, flus f'idejja m'għandix. Ma nistax nagħmel għadil ħaġa. Din is-sitwazzjoni ħolqot skumdità fost uliedha li bdew jistħu jmorru l-iskola u jiffaċċjaw lil uħud mill-għalliema. It-tlieta orajt marru, l-erba' ma rridux imorru b'xejn. Ma rridux imorru għax qalt li nibża qalt li tiksirni u affarijiet minn daw. Qattila le, qattila mhux, qattila kliemek għandu jkun il-mama ħad tkellem il-ħed. Mill-lider ma tantx smata it-tiflax, qaltilha mbagħad wara għaltila flus xorta ridhom, għaltila għada jis ġib l-flus. Iffaċċata b'din is-sitwazzjoni, l-om kitbet lis-Sur Mast bilan li tfehmu s-sitwazzjoni finanzjarja li kienu jinsabu fiha bħala familja. Il-każ ta' din l-om mhuwiex wieħed iżolat, bl-akbar problema jibqgħu l-ispejjeż tal-uniformijiet. Min eżerċizzju li għamlet il-Gazzetta Torċa wara li kkalkulat uniformi ta' tifla dieħla l-ewwel sena fl-iskola primarja, irriżulta li l-ispiża bażika titlaq għal aktar minn 150 euro. Meta wieħed iżid dak kollu neċessarju bħal qmis ekstra, l-ispiża titlaq għal aktar minn 210 euro.